Mat-tokki ta' 8 ta' filgħodu tal-akbar qampina f'Malta toħroġ il-Vara Artistika ta' Santa Elena mill-Kolleġjata Bażilika Minuri f'Birkirkara, xogħol l-artist Salvatore Psajla. Din hija waħda mill-festa li tiġbed numru kbir ta' nies anke għal fatt li hija unika għaliex toħroġ filgħodu. Tul il-proċessjoni kollha it-toroq ikunu maħnuqa bin-nies fejn jakkumpanja l-istatwa jkun hemm il-kapitlu tal-kolleġjata, magħmul minn kanonċi kif ukoll mill-prepostu il-Monsinjur Paul Carmel Vella. Il-Karkariżi saħansitra dawk li m'għadhomx joqogħdu f'dan ir-raħal ikunu jistennew dan il-jum b'ħeġġa kbira fejn fiha jqanqlu tifkiriet ukoll ta' tfulithom u jiftakru f'dawk li ħallewhom. Bosta jistqarru li din il-festa jagħmlu minn kollox biex ma jitilfuhiex. Ili naqma niġi xi kont msifra, ma stajt niġi, ma dis-sena għamilt reservazzjoni li rrid niġi u nara u qalbi nqasmet kejta. Għadbejt niftakar fommi u missieri għalla ħafillhom. Jiena Ellen jisimni għalija. Nħobba ħafna, ma nimmisjaħiex. Kull sena u nġennin, mbagħad meta nara ħirġa u dieħla dejjem tbekkini. Xi tfisserek il-festa ta' Santa Elena? Il-festa ta' Santa Elena tfisser li tfakkarni fil-papa tiegħi. Il-papa tiegħi kien mill-Isla, però kull sena għax mbagħad ġew joqogħdu hawnhekk, kull sena li kienet issir il-festa kien jiġi jgħinhom biex titla' bil-ġirja. Xi jagħmilha speċjali manka dħul ikun hawn ammont kbir? Unika, oġġett uniku qalbi u l-uniku ma tistax tiddiskrivih. L-oġġett uniku ismu miegħu uniku m'hemmx deskrizzjoni. Spettakolari hija l-ġirja li ssir bl-istatwa waqt id-dħul fejn il-poplu Elenjan ikanta minn qalbu l-versi ġejt magħżula biex issib l-ewda mqazza tas-salib. Mat-tieni ġirja jkun ifisser li l-istatwa ser tagħti l-aħħar tislima lil poplu Karkariż u tiddaħħal lura fil-Bażilika fejn hemm issir ċelebrazzjoni li għalkemm tkun ippakjata u allura sħana tagħmel tagħha din ma taqtax qalb in-nies li jibqgħu jisimgħu l-kelma tagħha u t-tifħir lejn Santa Elena. Tajjeb li niftakru li l-istatwa ta' Santa Elena terġa' toħroġ fit-3 ta' Mejju, festa li hija magħrufa bħala l-Festa tas-Salib, marbuta mas-sejba tas-Salib ta' Kristu.